intom? Illum qed nitkellmu fuq il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Qari mit-tieni ktieb tal-Makkabej. F'dak iż-żmien qabdu 7 taħwa u l-ommhom u s-sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet tas-swad u tan-nerv biex jiklu l-laħam tal-majjal li ma jisfiex. Wieħed minnhom beda jitkellem f'isem l-oħrajn u qal: "X'int tfittex tistaqsi u trid taf minna? Aħna lesti mmutu, imma maħniex lesti niksru l-liġijiet ta' missirietna." U t-tieni wieħed kif kien fl-aħħar nifs qallu: "Int bniedem mill-ar, int se tċaħħadna mill-ħajja ta' issa, imma s-sultan tad-dinja għati qajjimna għal ħajja ta' dejjem, lilna li se mmutu għal liġijiet tiegħu." Imbagħad wara dan bdew jittorturaw it-tielet wieħed. U malli talbuh ħareġ minnu fih il-sinu bla biża ta' xejn, miet ideħ u ta' qalbien li kien qajjad. "Mis-sema ksibthom dawn u għal-liġijiet tiegħu jien nistmerrhom, għax minn għandu nittama li jgħat nerġa' niksibhom." Saħansitra s-sultan u dawk ta' madwaru staġbu bil-qawara dan iż-żagħżugħ kif l-uġieħ ma kien iqisu xejn. Meta miet dan, bdew jittorturaw u jbiċċru ir-raba' wieħed bl-istess mod. Meta wasal fl-aħħar qal: "Aħjar li wieħed imut bidejn il-bnedmin meta jkollu t-tama minn għand Alla li jagħti qajmu mill-ġdid, imma għalik m'hemmx qawmien għall-ħajja." Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widden għat-talb tiegħi, bla qerq u ma xuftejja. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fit-triqatek, qatt ma qotru lil ġlejja. Insejjaħlek għax int tweġibni u Alla, ressaq widintek lejja, isma' kliemi. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Għaddel ta' ġvenħajk kenninni. Jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabbna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sieħa bil-grazzja iqawwilkom qalbkom u jsaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Mill-bqija ħuti jitolbu għalina biex il-kelma tal-mulej tiġri l-ġirja tagħha u tkun mill-qwa bil-ġieħ bħalma ġara fostkom. Jitolbu biex inkunu meħlusa minn nies ħżiena u bla liġi, għax mhux kulħadd għandu l-fidi, iżda l-mulej u fidil u jwettaqkom u jħariskom mill-ħażin. Aħna żguri minnkom fil-mulej, jiġifieri li intom qegħdin tagħmlu u għad tagħmlu dak li ordnajnielkom. Jalla l-mulej iwassal lil qlubkom għall-imħabba ta' Alla u s-sabar ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Ġesu Kristu, il-kbir fost il-mejtin, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien risqu fuqu xi wħud mis-Saduċej, dawk li jiġħdu l-qawmien mill-imwiet. U qalilhom: "Il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu. Imma dawk li jkun jistħoqilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu. Għax anqas jistgħu jmutu iżjed għaliex ikunu bħall-anġli huma wlied Alla la darba qamu mill-imwiet. U li l-mejtin iqumu wassew kollu rieħ fir-rakkont tax-xitla tal-għollieq, għax li l-mulej issejjaħlu Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin, issa tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix." Kanu 32 ħadd ta' matul is-sena u l-ewwel qari u meħud mit-tieni ktieb tal-Makkabej. Dan il-ktieb jirrakkonta l-istorja ta' meta Iżrael kien immexxi mis-sultan barrani li prova jeħles mill-kultura ludija. Ġarra fit-tempju u prova jġiel li l-Lut jiklu l-laħam tal-majjal, ħaġa li hi kontra l-liġi ludija. Il-Makkabej kien il-poplu li ħada kontra dan.
Għalhekk, il-qari tal-lum ibeżżana xi ftit. Omm u 7 wlieda ġew arrestati u ordnawlhom jieklu l-majjal. Kollha rrifjutaw u ġew maqtula. Għaliex ma qabdux u kielu l-majjal? Tiekol il-majjal kien ifisser ma tobdix il-liġi ta' Alla u twarrab il-fidi. L-aħwa kienu lesti jmutu għax kienu jemnu li hemm ħajja wara l-mewt. Kienu jafu li jekk iċedu l-fidi tagħhom u jisalvaw ġisimhom kienet se tintilef ruħhom. Irridu niftakru li l-mewt mhix it-tmiem ta' kollox. Għalhekk li wieħed mill-aħwa jgħid is-sultan tad-dinja għad iqajjimna għal ħajta dejjem. Lielna li semmutu għal liġijiet tiegħu. Dan ukoll li qed jitkellem fuq Ġesu fil-Vanġelu. Aħna rridu nkunu quli Alla li jkun jisħoq ilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet. Li tkun iben u bint ta' Alla mhux faċli, imma m'għandniex minix nibżgħu. Meta nipprovaw nagħmlu t-tajjeb u nuru ħniena u nieħdu d-deċiżjonijiet ebsin, Alla jkun magħna. Ma jimpurtax li ma nafux kollox u tajjeb li nitolbu l-għajnuna ta' Alla. U spiss jibgħat l-għajnuna tiegħu b'mod sorprendenti jekk aħna nistabru. Ejjew nipprovaw inġibu ruħna ta' wlied Alla issa biex nistgħu nsiru wlied Alla għal dejjem fis-sema. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!